Il-leża l-kumpanija mwaqfa mill-gvern u li taħta ġabret il-gwardjani lokali qed tikser il-liġi tax-xogħol sfaċċatament fil-konfront tal-istess gwardjani lokali. Hekk sostna l-Moviment Solidarjetà ħaddiema Partit Nazzjonalista l-SHPN kif istqarrija ġie spjegat li jinsab infurmat minn numru ta' gwardjani lokali impjegati mal-G4S li l-impjieg tagħhom se jkun itterminat u jridu jerġgħu japplikaw mill-ġdid għall-istess impjieg bl-istess kundizzjonijiet bl-istess titlu din id-darba mal-leża. L-SHPN komplew jispjegaw li l-istess kumpanija tal-gvern imexxija mill-eks kummissarju Rej Żammit ilha tikri s-servizzi tal-G4S għal żmien konsiderevoli u skont il-liġi numru 452.85 kull ma rrid isir kien trasferiment tan-negozju u mhux tkeċċija tal-impjegati. Għaldaqstant wieħed jifhem li dan se jagħtilok għal abbużi tant li dawn il-ħaddiema qed jibżgħu li jistgħu jispiċċaw jitilfu l-impjieg għax ma jintażlux jew jintażlu u jitilfu l-kundizzjonijiet li għandhom permezz tal-ftehim kollettiv fejn kif ukoll irridu jerġgħu jgħaddu minn 6 xhur probation fl-żmien jistgħu jitkeċċew mingħajr ebda spjegazzjoni. Dan kollu wara servizz ta' 10 snin mal-kumpanija privata. L-SHPN insistew li dan l-atteġġjament huwa inaċċettabbli li jseħħ, mod speċjali li jseħħ minn kumpanija tal-gvern imexxija minn ex-kummissarju u li xogħlu huwa li jħares il-liġi u qed tkun qed tikser il-liġi tax-xogħol hija stess. Dan fil-waqt li huma wkoll informati li l-UHM Voice of the Workers għalkemm mhijiex il-union rappreżentattiva tagħhom diġà ħadet azzjoni u informat b'dan li Dipartiment tal-Elezzjonijiet Industrijali u x-Xogħol. L-SHPN sostniet li qed tistenna li d-direttur tax-xogħol jinvestiga dan l-ksur sfaċċat tal-liġi b'mod immedjat sabiex jassigura li t-drittijiet tal-ħaddiema kif stipulati fil-liġi ikunu mħarsa u jassigura wkoll li liġi tkun rispettata minn kulħadd. Fin-nuqqas ta' dan l-SHPN qalu li jkompli jiġi konfermat kif l-awtoritajiet ċivili huma imnawrin u ġew imnezza minn kull dinjità. L-SHPN ferħet li l-UHM li kienet l-unika union li qed tiddefendi l-interess tal-ħaddiema u ma stqarrew li ħaddieħor li suppost ħa azzjoni jidher li għal għajnejh u għandu interess jiddefendi l-interessi ta' kulħadd minn barra tal-impjegati. Finalment insistew li dan jikkonferma kif pajjiżna m'għadux wieħed normali u li qed ngħixu fi stat kontrollat mill-gvern u l-pupazzi tiegħu.